Welcome back għal video ieħor ta' ġimgħa ikel Malti biss u llum ser nagħmel il-ġbejniet għall-ewwel darba. Oh my god, fail. Għalkemm jidhru intimidanti, il-proċess kien iktar faċli milli ħsibt. Kull ma rid nagħmel hu li nsaħħan il-ħalib sa 38 grad u waqt li qed jisħon inħallat ir-renè ma' ftit ħalib. Meta l-ħalib laħaq it-temperatura tfejt in-nar u ħallat it-taħlita tar-renè u l-melħ mal-ħalib. Imbagħad ħallejtu joqgħod għal xi siegħa. 1 hour later. Oh my god. Lallu ħadmet. F'din is-sija l-ħalib jisu waqqat. M'għandix idea x'tiġi l-kelma Maltija li għadin għax provajt infittixa u ma sibtix, so jekk tafu please għajduli fil-comments. Ittajt il-ħalib bis-sikkina u tfajda l-biċċiet maqdin fil-qwieleb, iġifieri il-forom tal-ġbejna. U shoutout lin-nanni ta' Daniel għax imsiken is-sena l-oħra marru jixtruhom li huma minn Malta u n-nanna ta' Daniel qalet tittellaħħom li hawnhekk meta ġiet iżżurna u litteralment ilni mis-sena l-oħra ngħid li nixtieq nagħmel il-ġbejniet u fl-aħħar għamilthom. Insomma, wara tfajthom fil-friġġ u ħallejthom jiffurmaw u jaqdu iktar matul il-lejl. Oh my god. Fil-għaxija servejthom mal-kusksu u jekk tridu taraw kif għamiltu, tinsewx tafsu follow.